Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Stephen McCarthy żviela li s-sena l-oħra l-Awtorità tad-Djar ħadet lura 89 ċavetta ta' bini allokat għall-akkomodazzjonijiet soċjali. Dan wara abbużi li saru minn persuni li jaqbdu jieħtlu fil-binjiet tal-Awtorità tad-Djar mingħajr permess jew individwi oħra li jikru l-binja tal-housing lil terzi persuni. Is-sena li għaddiet kien hemm 89 ċavetta li rkuprajnihom billi għamilna inspection u għamilna anka kien hemm każijiet fejn għamilna eviction ukoll ta' nies li qed jabbużaw mill-proprjetà li hija tagħna. Jabbużaw b'tal-imod li kien hemm każijiet fejn anka kien qed isir kummerċ mill-proprjetajiet li tajna jallokajna għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Sabiex jitwaffqu l-abbużi fuq akkomodazzjonijiet soċjali, is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes nieda kampanja li fiha l-pubbliku se jkun jista' jirrapporta każijiet ta' abbuż. Dan seħħ fid-dawl ta' numru ta' spezzjonijiet fejn jirriżulta li ħafna binja allokat għall-akkomodazzjoni soċjali ma kienx qed jintuża għall-iskop oriġinali tiegħu. L-ħsieb ta' din il-kampanja huwa li nappellaw lin-nies anke lin-nies li jgħixu fil-housing estates biex jirrapportaw il-legalitajiet li jkunu qegħdin iseħħu fuq proprjetà pubblika. Is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes qal ukoll li l-Awtorità se tkun qed issaħħaħ l-istrutturi sabiex tikkumplimenta din il-kampanja. Kampanja li hija parti mill-pjan holistiku biex il-Gvern jindirizza l-problemi tal-akkomodazzjoni soċjali u li dawn il-postijiet jingħataw lil min verament ħaqqu. Intant il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar semma proġetti oħra li mis-sena d-dieħla ħajkomplu jtejbu s-sitwazzjoni fi ħdan dan il-qasam. Is-sena d-dieħla ħanimxu aktar minn hekk, is-sena d-dieħla biħsibna nagħmlu spezzjoni fuq is-7200 appartament ma' Malta kollha, spezzjoni personalment fuq kull dar biex aħna nserħu moħħna illi daw il-proprjetajiet li nkunu qegħdin nagħtu aħna li hija spiża enormi kemm mal-awtorità u kemm mal-Gvern tkun qed tiġi użata għal skop verament li jixraq.